Peter Fenech, il-President tal-Kamra tal-Avukati, kien skomdu evażiv meta mistoqsi minn One News dwar kif inkitbet l-isqarrija tal-Kamra tal-Avukati u jekk ikkonsultax mal-avukati esperti fil-kriminal qabel inħarġet. Dan fid-dawl tal-fatt li kien hemm avukati speċjalizzati fil-kamp kriminali, membri tal-istess Kamra, li pubblikament esprimew ruħhom fuq ħtieġa ta' riforma fil-qasam. Dwar l-isqarrija illi nħarġet mill-Kamra tal-Avukati relatata mar-riformi, l-isqarrija finali ġifi biex niftehmu, imma dik kif kienet issuġġerita mill-avukati membri li speċjalizzaw fil-qasam kriminali. Għana il-ċembra ħarġet isqarrija li hija pubblikata nhar is-sibt li għadda. Mistoqsi minn One News biex jikkjarifika, Peter Fenech sostna li fil-waqt li l-Kamra damet aktar minn ġimgħa biex ħarġet l-isqarrija, imbagħad ħareġ verżjoni li skontu kien jidhirlu li qed tirrifletti l-opinjoni ta' min jikkonsultaw miegħu. Għax ikkonsultat ma' ħafna avukati u ħadna il-fema ta' dak li bjażilna kienet id-direzzjoni li kienet jagħtu dak il-konsultajn. Dan fil-waqt li meta rġajna nippruvaw niċċaraw iżjed, l-avukat Fenech għalilna li ma jixtieqx jirrispondi u li huma jikkonsultaw ma' min jidhrilhom. Ta' parir, diġa rispondejtek, dik hija il-pożizzjoni li ħarġet il-Kamra. Sempliċi, m'hemmx fejn tintilef. U dak illi speċjalisti fil-qasam kriminali, le? Jiena mhux hekk għatlek dak qed tgħidu inti. Le, ma ġifieri dak li suġġerew? M'hemmx jiena mhux se nirrispondi, ma nagħmlu l-ebda differenza bejn avukati li speċjalizzaw jew speċjalizzaw hemm. Għandna nikkonsultaw, kull min jidrilna għandna nikkonsultaw. Fis-stqarrija sibt li għadda l-Kamra tal-Avukati ddeskrivit it-tibdil propost mir-riforma bħala mhux aċċettabbli u l-skont tal-emendi proposti jorbtu dejn il-ġudikatura u ċ-ċittadini. Dan minkejja li riforma żżid aktar drittijiet taċ-ċittadini tirresponsabilizza l-użu tal-inkjesta u televa għal livell ta' mħallef. L-istess qarrija argumentat li mhux fl-interess tal-ġustizzja li inkjesta tingħata terminu ta' skadenza u ddefendiet ukoll il-kunċett ta' hearsay evidence bħala evidenza ammissibbli. Fuq il-proposti dwar ir-rwol tal-esperti, il-Kamra tal-Avukati qalet li tara diffikultà fl-abbozz tal-Gvern. Dan meta l-intenzjoni ta' riforma u dak li tassigura li ma jkunx hemm abbozzi mill-esperti mqabbdin mill-qorti u dan b'reazzjoni għal kontroversi legali li qed jirriżultaw fil-qorti, inkluż bl-inkarigu li ngħata Jeremy Harbinson fl-inkjesta tal-isptarijiet. Dan l-espert għandu jirrappreżentah lil ħadd l-avukat Peter Fenech. Harbinson ta' kuljum qed jissema fl-aħbarijiet minħabba l-fatt li qed jirrifjuta li jixhed f'inkjesta li swiet lill-pajjiż 11 miljun euro.